Illum kelli l-opportunità, anzi x-xorti, illi nżur żewġ żgħażagħ waħda minnhom illi fetħu negozju ġdid fil-Gżira Awċija, negozju li jagħmel sens. Jiena dejjem insostni u ngħid l-importanti li f'Għawdex ikollok il-kreattività u l-innovazzjoni. U naħseb illi f'Għawdex tajna dan is-sinjal qawwi għaliex kif wieħed jista' jara llum wieħed jara illi minn l-2013 sa Ottubru ta' 2015 l-impjiegi telgħu mhux inqas minn 769 full-time jobs barra il-part-time jobs illi jgħoddu 399. Rrid ngħid ukoll li l-qatt fil-preżent huwa l-inqas wieħed diversi snin. Fil-fatt fil-preżent għandna 560 persuna illi qegħdin jirreġistraw għax-xogħol. Illi rrid ngħid ukoll illi fit-tmiem l-amministrazzjoni l-oħra iċ-ċifra tal-qatt kienet 742. U naħseb dawn iċ-ċifri juru illi il-Gvern qiegħed jaħdem bis-serjetà biex jiġib xogħol lejn il-Gżira Awċija. Fejn Għawdex m'għadux iktar jiġi meqjus bħala il-pis fuq Malta, imma Għawdex qiegħed jiġi kkunsidrat illi huwa l-mutur tal-ekonomija Maltija. Dawn it-tip ta' kumpaniji huma ideali għal Għawdex u din hija l-missjoni tal-Gvern illi jattira investiment f'dan il-qasam għax huwa qasam li jagħmel vera u fera sens fil-Gżira Awċija. Aħna bħala Gvern impenjati bis-serjetà biex ngħinu n-negozji ta' dan it-tip għaliex nemmnu illi negozji ta' dan it-tip jġibu żgħażagħ Awċin jaħdmu ġol-Gżira tagħhom.